L-isptarijiet li ġew mogħtija lil Vital Su Stewart kif ukoll il-Power Station għandhom jingħataw lura lil Maltin. Nasaħu l-kap eżekuttiv tal-UHM Voice of the Workers Josef Vella f'konferenza tal-aħbarijiet fejn ġew ippreżentati l-proposti tal-Union għall-Baġit. Vella saħa illi huwa ironiku kif il-partit li nsab fil-gvern jiċċelebra bih ġaru jum il-ħelsien mill-barrani meta kienu illi tal-isptarijiet pubbliċi u l-Power Station propju lil-barrani. Josef Vella insista li l-gvern ta' Roberta Bella jażel li jibqa' marbut mal-barrani minkejja evidenza ċara u tonda illi il-Maltin u l-Awċin qed jiġu misruqa miljuni tal-euro kull sena. Din il-Union fuq mill-proposti tagħha qed tgħid u tappella lill-gvern anke biex ma jħallix il-materja fidejn biss l-istituzzjoni tal-qorti imma jieħu rridni fidejh u jirritorna dak li hu tal-poplu lill-poplu. Fl-aħħar mill-aħħar nafu u ħareġ biċ-ċar li f'dawn id-diż tajjeb il-poplu ma benefika xejn. Dwar is-sitwazzjoni tal-grey listing mill-FATF fuq pajjiżna Josef Vella qal li din ma tistax tibqa' tiġi injorata u hemm bżonn li responsabilità tinġar minn kull min wassalna sawn. Li inti tara nies li jiġu igergru rridu jixbdu l-flus ma jistawx flushom dawn li ġemmawhom tajjeb li ma ġabuhomx mill-ebda Panama Papers tajjeb imma x-xorta hemm diffikultajiet. Qed naraw postijiet tax-xogħol ikollhom diffikultajiet bankarji wkoll għaliex irridu Isek rġajtu li t-mġdijt. U insista illi hemm bżonn insalvaw dak illi fadal minn reputazzjoni ta' pajjiżna għaliex minn sitwazzjoni fejn konna eżempju internazzjonali spiċċajna mistmerra minn kulħadd. Min l-relazzjoni ta' business tilifha u mhux qed tibda. Ġifieri qed nitilfu l-opportunitajiet ta' investiment ukoll. Josef Vella spjega li l-oli tal-ħajja qed jolqot lil kulħadd u li hemm bżonn ta' bilanċ bejn il-profitti u l-valur tal-baka fil-waqt li insista illi il-ħaddiema mhux ilaħqu mal-ħajja. In-nies mhumiex robots, in-nies huma ħaddiema tad-demm u l-laħam, persuni tad-demm u l-laħam, b'responsabbiltajiet ulterjuri mid-dinja tax-xogħol bħalma hi l-familja. U semma anke l-importanza illi inwiżnu lil min qed ibati. Aħna li nitkellmu mal-ħaddiema u man-nies kuljum għax dak huwa x-xogħol tagħna, tajjeb, kulħadd jgħidlek kemm iħoss l-għoli tal-ħajja, kulħadd jgħidlek li tmur ġo supermarkets prezzijiet jiżdiedu minn ġimgħa l-oħra, kulħadd jgħidlek jekk suq tal-proprjetà kemm jiżdied, eċetera, eċetera. Daw fil-verità dawn in-nies qed inħossu li l-paga tagħhom ma twassalhom sal-aħħar tax-xahar. U palma għamel enfasi l-kap tal-Partit Nazzjonalista fl-aħħar jiem anke l-UHM appellat sabiex tiddaħħal mill-aktar fis l-estensjoni fil-parental leave għal missirijiet. Intant, l-UHM tappella lill-Gvern sabiex jieqaf ikaxkar saqaħ fuq il-portal tal-kuntratti proposta mweda fl-2016 dan sabiex jinqataw l-abbużi fuq il-post tax-xogħol u jiġu mħarsa id-drittijiet tal-ħaddiem. Josef Vella insista li kieku dan il-portal daħal fis-seħħ biex jara li kull kuntratt ikun skont il-liġi il-każ li ġara fil-Melliħa ma kienx iseħħ. Kieku l-inċident tal-biera fejn rajna dak il-ħaddiem iweġġa jaqa' żewġ solari u jintefa' jiġi mormi fuq bankina, kieku dak l-inċident ma kienx isir għax dak il-ħaddiem b'dak il-portal kien ikollu kuntratt legali u leġittimu. Il-UHM proponiet ukoll li dawk il-ħaddiema li għandhom paga baxxa ikollhom sħubija mandatorja f'union fil-waqt il-insistiet dwar il-ħtieġa illi tiġi introdotta ir-right to disconnect, id-dritt ta' bilanċ bejn il-ħajja u x-xogħol.